Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Robert, għandi xejn aktar. Jiena sortu xejn ma jkonvinċini. Jiena raġel ta' knisja, nemmen fil-ġustizzja, u meta nagħna se xilbot bħajn u kollega tiegħi. U l-istess twemmin tiegħek dak kollu li hu ġust u konvint illi dan il-proġett ġej bil-volontà tagħna. Lek fil-bord tan-Nepal biss jiena ħanati l-approvazzjoni tiegħi. Dan il-proġett li tisir. Għaxek kisir fil-ġurnata Sant'Anton. Għad fħajtni ma ħassejtni qed inqarrab xi ħadd daqshekk. Nagħmel il-ħażem fisem Alla. U da wara li kont diġà ħlista ħafif wara l-konferenza li vvintaw il-kappillan u l-Wili. U lejt fader. Jien ma nistax nifhem kif irnexxielkom tieħdu dan it-tender fejn il-mexxejja kollha tad-dinja, ma nistax nifhimha. Ix għandna nqas minn ħatti wara. Ġib bajru u karta u nagħmellek lista ma tispiċċaqat. Taħħana fader u tedax. Jien ma nidajx. Ġew ġejjin. Xorta tista' tedax ma jinfmokx fader, Di tal-Italja ara. Oh, bonġu, bonġu. Meloni tal-Italja. Taf li di Meloni bit-Taljan tfisser dullieħ? Ngħidlek għandha l-meloni di tal-Italja. Ħarar ġejju, ħarar. Bonġu, bonġu. Hello. Da ta' fejnu? Ġdaqna ġa. Olanda dak fader Amsterdam dik ir-riħa ma nitfixkila ma xejjen, Ħara, ejwa. Tal-Ingliżi kemm idejquni l-Ingliżi, kemm idejqin mat-Taljani. Gross! George! Ja, ħastru mistieq. Cross! Mux George għandu xaqsam George Cross. Mux għati biex jaqsam minn fuq dik. Here, we're here. Biex jaqsam minn fuq għalli ma. Ja, ma mux George Gozik zebra cross. Forse zebra jisimma George jem titmeri sewa jgħidlek il-kappillan. Mara naqadix fija, fader. Ej, jaqta. Spanja dik. Ħolej! Fija, fader. Biex da sortu l-ħbak dik ma da fija. Ġbejna. Jiklu, Hija tal-erba salzetti li tajtom b'40,000 euro jafim morru minn taħt, U dakara. Dakka li ma pajizu. Dak ħadli zewġ bajnita. Dak Ungerija. Hungary. Għalek, mela ħanżiru mġawaħ. Sur Kappillan, Fredrik qed jistaqsi għall-interpreti. Interpreti. Iwa, ħalli fidi, ħana uħsib jena. Mo. Interpreti. Issa ma naħna għanna x'interpreti. Iva sur Kappillan, insejt ħaġa. Tippanikjax. Inti blima lingwu titkellem. Ara liħor bil-Malti, bil-Latin, u nafxi zewġ kelmit passanzi bil-Taljan. Bilħa, isma għandi ċajta ħana jdilek, mela dakin Inti taħseb li daħin ta' ċajt, sur Kappillan. Ħammur jesib il-Bobby, forse solvet il-problema. X'affarijiet dawn? Ok. U jien ħammur nixbor il-platti ta' dak tal-Greċa, dak għandhom ħabta. Ma li jiklu jaqdu l-platti u jfarku għom mal-art. Laqt ma tħal ġewwa jien għandi kurżi ta' kif jidher? Ara, dak pastizzi, ħammur nixġiġ pastizzi, ħaġa. X'pastizzi, ejja ħa naħdmu għax dilli kien hemm midba biss fit-tender xejn ma taġobni. Ħaj ma daw id-defiċjenti, ma nafx minn fejn qalaw.
Hej, kif nista' ngħinek ser? Pulizija, urżuni. Nixtieq inkellem il-Chief of Staff jekk mhux problema. Bħalissa qegħdin konferenza għax hawn il-mexxejja tal-Ewropa kollha. Mhumiex hawn, trid terġa' tgħaddi? Le ta' nibqa' nistennek mhux problema. Se nċempillu biex ikun jaf bik, nafrilek kafe? Le ta' grazzi. Nħodlok wieħed jien mal-pastizzjara għasel jinżel. Inti tiċċi wieħed. Ijak joġbok, imma ma jimpurtax ta' mill-li xħarib, għax dal-axħar kol meta nuħu ħalib ta' trapp isu qasnu l-qod bil-lej, tiskanta. Tammillu l-pastit, sekund ta' peraħ. Għaxin eknik, law neċċat jahna għara, bat niftru ftit u nibbeniklu. Ħjar tiftħu ftit għajnejkom mill-pastizz. Urżuni x'inhuma? Unit arrajat iżar u nejk ieħor. Kalla jgħini. Għaj liħor. Konfer. Pulizija. Kastilja pulizija. Issa niġi għallestu minna u xitkellmu l-mexxejja u nibqa' ġejrija. ċa. X'ġara? Xej, inkwetar. Minni missu jitkellem. Tal-Italja. Bil-mod. X'ġaralkom? Għaxen sejdet tal-fader. Għana buttom blajo. Mux dik. Nisa jgħid l-interpreti jiġu. U jinfix nidħol. Inti du jgħina fader. Jgħinek min irrit, jgħin ħanitlaq Fader, mort ma nafx kemm il-sena seminarji, billi taqleb naqa mill-lingwa l-oħra. Għajibda. Signori, grazie di essere qui. Grazzi tal-li ġejtu. Ġinju. Kemm jaf dan l-interpretu isnid il-fuċi nafa x'imkien. Tal-Belġu jmissu issa. Le problème avec leur DT, c'est qu'elle affecte toute l'Europe. Il-problema hija problema Ewropea. Cela affecte nos magasins, nos affaires. Illi taffetwa taffetwa il-magazins u L-affari tal-mara, l-affari! u taffetwa wkoll l-affari tal-mara. Tajjeb ukoll. Qatt ma bsart li meta jkun hemm il-bidla fis-sija għad affettwa l-period. Raqsi, qasqat għandek l-raqsi. Jena għajt li dal-Belġjani għandhom xjenza avanzata, bil-fors. Tal-ġejja. Għaddit bieċieġiet. Ċejja tal-Ġermanja, stafader, ejja. Ġermanja, ma nafx xejn, Ġermanja istaqdem jien. Ejja, lawet, inta fem, ej. Warum sollte man diese Unterscheide überhaupt haben? Finta, Pini, finta. Aħna naħsbu li għanna ndawru 3 sigħat u mhux sija. Il-ħin. Pini, xiz, bedtajt. Tajjeb ukoll, Tajjeb ukoll. Niġu biex nċaqalqu din tas-sija u nispiċċaw nċaqalqu 3 sigħat. Dal-Ġermaniżi min jifhemhom Mike. Ġelwili, u bili jifmu. Għatux kasi, għax naħseb it-sanzent tela li għal-rasi, naħseb. Naħseb jiena misni u x'issa.
U waqt li qed niekol indunajt kemm il-ħabib tiegħi jirwili jibqa' jaħżaq waħda wara l-oħra. Anzi, b'xi mod għamilniha u l-konferenza għaddiet b'wiċċ il-ġid. Gre, skużani ħalejtek tistenna. Ma importax ma kenniex appuntamenti, daħlenna rapport u xtaqt li nitkellmu naqa' fuq jekk jogħġbok. Ma rapport dwar xiex? Dwar tender fuq xi konferenza, għandi n-numru għaw jekk trid. Le, nista' nitilgħu fl-uffiċċju. Skużani li qed niskomodak ta'. Iva, tiskomoda mhux xogħolkom qed tagħmlu, mara mhux xogħolkom hu. Ifhem. Mhux kulħadd imma ekku. Morru. Allura, boys, biex wasanna, għantellaħ dal-arblu jew. Mux qed taraħ kappellan ġmielu ġej xogħol jaħasrat jixkat lana Ugo. Għanejdlek sur kappellan ta' San Clement joħolmu għalli jkollhom arblu twil bħal da daqsna ta' Sant'Antni. Tajjeb, allura, meta ħajkun lest? Fimni l-Ugo ti tistaqsi għax dak il-formen. Tajjeb. Ugo, meta ħajkun lest? Naf, sur kappellan, naf li jendi best. Ma jena mux Għax kappellan, għax ma tantx jisma' xi donnu ħadu Ara, tajja trid biex jifmek Ugo. Ugo! Meta ħajkun lest? Il-ġimma nteħezzaba. Il-sibt n-nexfuħ u l-ħadd n-waħluħ. Tajjeb, mela l-ħadd. Ma namlux qudies ħalli jkollna ċans intellaw l-arblu. X'ma tagħmilx qudies il-ħadd? Inti tiġġennen x'affarijiet daw. Ara, ħajjibdaw, basta jkun irid jiġi miegħi, di ħiet taħħal il-ħin kollu tikkontrarjani. Il-mulej irid jifhem illi l-ewwel irridu ntellaw l-arblu u jekk hemm bżonn ma nagħmlux qudies. U nissa tgħidilhom. Li ġew l-qudies għal xejn u jekk iżir jaf l-isqof jaf ħallilek li x-xal isqof. Ma ngħidulhom xejn ħalli jiġu. Jarawna ntellaw l-arblu, jinġabru xeba nies, jiġu tal-gazzetti u hemmhekk ta' kontrina mill-ewwel isiru jafu illi aħna għandna arblu itwal minn tagħhom. Issa billi qed tidaj, Fader Robert, minn għalik ħata kwesta xi punti, Ma nidax. Ifhemni, punti mhux se jkollok imma Ugo għandu bżonnhom il-punti. Kemm hu sventura. Għandi suspett li xi ħadd fetaħ il-kaxxa qabel il-ħin. Ma fetħwa kif fetħwa, dik mhux bis-siġil tkun bis-siġil. Malta qegħdin ħabib ta' kollox insibu kaptu. Ara, ħanċempel il-forensika ħieġi jieħdu naqa' fingerprints. Sur? Frederick, seħli Frederick. Frederick, kemm tagħmilli waħda l-lista ta' kull min jidħol fl-uffiċċju jekk jogħġbok? Mhux li tant inkunu nies ta' jiena u l-prim. Forsi driver kultant. Komparazzjoni. Ara, tajjeb, nistgħu nibdew bik mela kemm neħdu lek naqa' l-fingerprint. Msamma nistgħu nħallu għall-aħħar lilek. L-aħħar. Jiena mort fuq Fader Albert u tkellimta miegħu u assigurani illi ħajkun hemm il-meeting tal-mepa dwar il-każ tal-pipe ħajaddilu with flying colors. Prosit, Fader, prosit. U kemm ġietna di? Xej dik it-tajba. Kemm minn tajjeb, Fader Robert, mawx ħax. Ej! Dak hekk ħaj. Ara ma jfettilex titkellmek qoddimi. Mawx ħax tajjeb bħalissa kont se ngħid, Fader. Insomma, li bdejna ngħidu huwa li ara il-fatt hawnhekk għandkom il-flus kollha tistgħu tiċċekkjaw l-affarijiet tagħkom. Ara, nagħmlu patt li jifdal naqsmu issa iktar paroli guys u inqas action tajjeb. Naħseb bil-kontra. U issa hemm xi tabiba u Dottor Lawri u li jmiss tal-bord u maġba kemmi kurrat,
korrotta nasi. Kif tara l-flus t-ġennen? Ejja għammurru, tlaqna boys, ejja. Nistaqbaw jen. Tista tibqa bil-van imma isruħek bla xogħol. Għax kelma mal-mara u t-tir minn Kastelja. Jiena xogħol għamiltu, ħaribqa. Morru. Ejja pien! Grazzi mulej. Frankajt li waħda l-lum. Biex nista' naqdikom? Nixtieq nkellmu l-Dr. Lawri. Importanza għasikom dwar xiex? Affarijiet tal-meba jekk qed tifhimni. Ma nafx fejni. Però 50 euro niftakar. Ups, ftakart. Imxu l-korrutur u stennew fej dortu. Thank you, da. Kemm intu rajt int. Ftakar, memorja. Ux tagħmel. Ejja, Penny. Ciao, mela ħej. Għal-attu. Għazzira bħala. Tlana. 1. 4. 4. Umba t-tri, għara xie sfortuna, t-timxi kwarta biex minn dor 1 tiġi għal dor 2, Tu far nissom kitbu. Right. Biex nkellmu l-Dr. Lawri. Dwar xiex jekk ma jimportax. Affarijiet tal-meba. Jekk ma jimportax, hawnhekk kolejna grat. Clark numru 2 mhux wieħed. Dor numru 3. Kemm inta rajt int. Dr. Lawri ma nafx. Dor 23. Nispera li jispiċċaw da d-dor sax. Dak jitfiċċaw flus. Thank you, taħi. Ejdu li Dr. Lawrina. Right. Fuq il-permess FX281069. Biex iċċans narqu għajnej. Kif inija di? Nala għajnejja. Mela ħsibtuni korrotta li li. U intom jidrilkom li jiena se naċċetta l-flus tagħkom biex naġjevola xi permess tal-mepa. Nider dak it-tip jien? Skużana, ma anzi, ma ammorru dem. Ammorru ta' sorry. Morru, għara jitilquli minn qoddimi, għara. Stikka ħadna bini. Waqqas kem xaħamna nies on the way biex umbati sebbaja dritta, Għara, zommu ftit, għax qed naħseb daqsxejn. Dan ix-xahar għandi il-birthday tar-raġel, irid inħallas il-kors tat-tifla, kollox spejjeż ta' fint. Jiddispjaċini ma m'għamilna xejn. Il-kors tat-tifla 2000 euro waħdu dak. Penny, morġib l-envelop tal-Bobby. U taqaf l-ebda bib, all right? Bagay straight. Issa qed nitkellmu. Kemm intu għarajt.
Ġifri intom qed tgħiduli illi kull bib talbukom il-flus. Ara vera pajjiż korrott li ngħixu fih ta'. Nispera mhux ħajamlu nek il-ġenna, fader. Hello. Fred! ċinu niġu l-ura l-uffiċju? Għet jieħdu l-fingerprints, rridu jibdu tagħna. Għet jasbu li xaħat babas il-kaxa ta' tenders. Ġej, Fred. Ġej. Għattilkom jeb. Din ta' tenders il-ħabsa titfana. Sa' namlu. Ejwa pini. Tippanikjax. Jena biss. Għandin il-panikja għax inti l-fingernails tijak mux għadun hemm. Jien babas tal-kaxxa. Issa tikweta xej. Inti morru tijomlu jien ħan irranġa jena. X'taħsbu? Pjan tajjeb? Fimni, ma qasset tħol fih. Fader, inżelaw. Zala, qegħdin inħamru. Ejja, fader, inżelaw, ħan qabduna ħelsu xin kella ħan noqgħdu ndum. Mwejja, Mis-serjetà tħalli inħamru. Inżel, fader, ejja! X'affarijiet daw jien neħelmi hawn da. Għari. Kella tkun hekk. Ġurnata tal. Ma ridajx. U da sa Petri għas-salvazzjoni ħajoqgħod igerger naqra biex jasal id-dar. Għajma. Imma vera konti fortunata għaliex inserta ta' dejja ġiljen minn hemm u għatatni sarraħal. U għalhekk bl-irwejjaħ li jaqdu li l-ġurnata b'xi mod kien irnexxielna nġibu l-barka. Insomma, ħansib kelma oħra. L-approvazzjoni ta' żewġ membri minn tlieta li Ernest il-Pipe kien qabbadna biex inxaħmu fuq il-proġett tal-mepa. Kien baqa' persun oħra, dik li kellu jieħu ħsieb il-bini. All right, stajt maħabbat xi miljon darba imma okej? Xi trid hi? Nista' nkellmek ftit, please. Jekk dwar xi reliġjon jiena nisranija u niġi għala bibi mill-bqija. Jahli! Xis? Le mhux fuq hekk, fuq permess tal-mepa. Ġewwa mhux hawn. Ġewwa. U jiena għad forsi inħajrek tajna ftit u forsi wkoll inħallilek xi ħaġa żgħira. X'taħseb? Il-flus. Kemm tista' tagħmel affarijiet bil-flus. Imma meta marat il-ħaqleta tiegħi, il-flus ma jibqgħux jagħmlu sens ħabib tiegħi. Skużani, ma rridx inti kedet, nerġgħu kollox lura. Kedda, il-qalb dik li tkun trid, kedda tajba, ejja miegħi. X'inhu l-file number? X2